Gianluca Bezzina, l-ambaxxatur Malti għal din is-sena, ser ikun qed jiddebutta l-kanzunetta tiegħu Tomorrow fis-sit post. Dan wara li l-bieraħ filgħaxija tabib Malti kanta quddiem il-ġurija professjonali waqt id-dress rehearsal. Jidher li l-wirja ta' Gianluca niżlet tajjeb ħafna ma' dawk preżenti. Il-ġurija votat tal-kanzunetti preferuti tagħha u dan il-vot jammont tal-50% tal-voti u 50% l-oħra huma tat-telespettaturi. Il-lejla jieħdu sem 16 il-pajjiż barra Malta. Minn dawn 10 biss jagħmlu għall-final u jingħaqdu flimkien mal-10 l-oħra li jintgħażlu fl-ewwel semifinali. Dawn huma l-Belarus, Belġium, id-Danimarka, l-Estonja, l-Irlanda, il-Litwanja, il-Moldova, ir-Russja, l-Olanda u l-Ukrajna. F'kummenti li tat lil One News oħt Gianluca Bezzina, il-backing vocalist Samarja Bezzina, starret li l-bieraħ ta' wirja tajba ħafna. B'entużjażmu kbir qalet li l-lejla se tagħmel sforz akbar minn qatt qabel biex imorru tajjeb. Samarja qalet ukoll li l-eċitament qed dejjem jikber u jafu li l-Maltin ser ikunu kollha warahom. Nhar is-Sibt 18 ta' Mejju ser issir il-finali tal-Eurovision li fiha diġà hemm żgurat il-post tal-5 pajjiżi l-kbar li huma l-Italja, Spanja, Franza, il-Ġermanja u l-Ingilterra kif ukoll l-Iżvezja li huwa l-pajjiż li ser ikun qed jospita l-festival ta' din is-sena. Filwaqt li inawguraw lil Gianluca Bezzina u lit-tim Malti kollu m'għandniex dubju li ser jagħtu prestazzjoni tajba il-lejla.